Il-ħamis fil-ogdu minn pitkala ma tħallewx joperaw minħabba li ma ġeddewx il-licenzja tagħhom skont ir-regoli stabiliti mill-liġi. Regoli li jitolbu garanzija bankarja biex ikunu ċertat li l-bidwi jitħallas tal-bija Ma setax jon os li dawn il-pitkala jilmentaw. Iżda s-Segretarju Parlamentari Rodrig Galdes sostna li l-affarijiet ilhom ċari. Dawna skadet il-licenzja f'Diċembru li għadda. Aħna ta' njom tletxur ċans biex jikonformaw ma liġi u l obligu ta' liġi għalli kollom mwarbin fil-bank mal ma, departiment ammont ta' 10% biex jitħalsu l-bdewa fil-ħin. U ħafna minn pitkala għala li għadresċaw ma liġi. Kina moħrajn li protestaw u pretendew li għara l-iskadenza tal-licenzja jitħlu minna l-licenzja. Rodrigo Galdes qal li x fil-pitkalija ma kienx affettwat bil bdiwa jinqdew xorta u l-ebda prodott agrikolu manhela. Danan dan anke numru sostanzjali ta' pitkala għażlu li jimxu Għadna l-passi m biex dawk il-pitkala li ma kienux konformi ma liġi ma jikunux jistaw jitlu. Pero l-lumna s li bdiju daħlu normali, daħlu bil-bija, l-bija nħattet, l-xiri mar mot normali u koll u anka permetz tal-FCCS, il kooperativa ta' bdiju. U l-pitkala kolla, il-xol meċa normalment. Il-pitkala li ma mluġ din il-garanzija id-deskrivijawa bħala u zidu li set fisser telf ta' Iżda Galdes isostni mod ieħor. Just in case ikun hemm xi ħadd li imur lura fil-pagament tidħol il-garanzija. Dan mhux qed noħdulhom il-flus, dan qed tgħidulhom fadlu ftit flus fil-bank biex hekk inti jkollok problemi ma' raħħala, inti tagħmel il-garanzija, jkollok il-garanzija in place. Jiġifieri aħna mhux qegħdin nieħdu mit-turnover tagħhom l-ammont, dan qed inżommulhom il-bank qegħdin infadlin biex jintużaw għal meta meta jiġu jiġu bżonnhom. Intant fist il-gvern fakkar kif din il-ġima il-qorti ċaħdet it talba tal-istess pitkala għal-mandat ta' inibizjoni li fiħres u l-istess argumenti u li jizda dwarom il orti ta' traġun il-gvern.